jikbru waħedhom. Din hija naħla. Hemm ħafna tipi ta' naħal. Din naħla tal-għasel. U hawnhekk qed narawha tiekol. Araw daqsxejn il-fjura, qed taraw dak il-biċċiet qishom swaba bojot, miksin trap. Dak it-trap jgħidulu pollen jew trap dakkari. U dik li tkun qed tiekol in-naħla. Però mhux hekk biss, il-fjuri għandhom xi ħaġa oħra. Araw daqsxejn din naħla, din mhix naħla tal-għasel, kif għandha rasha mdefsa ġo nofs il-fjura. Dik qed tixrob. Qed tixrob in-nektar. Nektar huwa taħlita ta' ilma u zokkor li tagħmel il-fjura apposta l-insetti. Il-pollen u n-nektar huma ikel tajbin ħafna għan-naħal u għall-insetti l-oħra għax jimlihom bl-enerġija. U mhux hekk biss, issibu b'xejn, issibu kullimkien, ma' ġenb ta' triq, fl-imwarrab, fuq it-torba, u faċli issibu. Ara daqsxejn il-kuluri u l-forom u d-daqsijiet differenti daw jidhru mill-bogħta għalhekk isibuhom l-insetti. Issa aħna n-nies ngħidulhom ħaxix ħażin. Ma nafx jien, ma toġobnix din il-kelma, ma tantx tagħmel sens, hekk ngħidilhom il-naħal u l-insetti li ħażin dak. Mhux hekk biss, daw jikbru mingħajr il-kura tan-nies. Jiġifieri ħadd ma jkun qed isaqqihom il-ftit xita li jieħdu daw, ħadd ma jqgħod ifisset fihom u jnaqqi l-ewwel hemm, mela mhux ħażin dak. Araw daqsxejn dar-ritratt. Dan huwa qed naraw ix-xeda, xeda hija l-bejta tan-naħal, qed narawha minn ġewwa. U hawnhekk qed naraw in-naħal għadu żgħir. Mela x'inhu? Meta jkun żgħir in-naħal ngħidulu duqqajs. Ma jkunx bil-ġwienaħ u bil-forma kif nafuh, imma jkun qisu ħanex. Dak il-ħafna hekk qishom semicircles bojot, dak huma naħal żgħir. Allura tgħidli, jekk in-naħal żgħir m'għandux ġwienaħ u jkollu forma ta' ħanex u jkun f'ġo xeda, kif sa jsib dak il-fjuri? Kif sa jmur ifittixhom? Ara ġejja s-soluzzjoni. Hawn is-soluzzjoni? Hawnhekk qed naraw biċċa mix-xeda differenti minn tal-ewwel. Hawnhekk hija l-ħażna. Hawnhekk fejn jaħsnu l-għasel. Araw daqsxejn kemm tkun mimlija, hawnhekk qed naraw biċċa mix-xeda maqsuma min-nofs. Li jiġri huwa li meta n-naħla tasal lura mit-titjira tagħha li tkun qed tfittex il-fjuri, tgħaddi dak li jkollha lil naħla oħra li tkun qiegħda ġewwa. Meta tgħaddi n-nektar, dik it-taħlita ta' ilma u zokkor, in-naħla ta' ġewwa tibda tomodu u tomodu u tomodu sakemm isir għasel. U mbagħad tmur fil-ħażna u tpoġġih hemmhekk. Jiġifieri meta l-bniedem jieħu l-għasel, dak ma jkunx qed jagħmlu ħalina, ikun qed jaħżnuh biex jitimgħu liż-żgħar. S'intendi meta aħna nieħdu l-għasel mix-xeda, ma neħdux kollox, dejjem inħallu biżżejjed biex jitimgħu liż-żgħar. Mela, eżattament kif taħdem? Ir-reġina toqgħod ġo xeda u tibgħat il-ħaddiema tagħha ifittxu l-fjuri. Allura l-ħaddiema kif ikunu jafu fejn huma l-fjuri? Ma jafux. Meta tibgħathom ifittxu huma jmorru kull direzzjoni. Lemin, xelluk, dritt, kullimkien. U mbagħad meta jsibu roqa bħal din, jibdew jieklu kemm jifilħu. Hawnhekk qed naraw biċċa klipp ta' pjanta jisimha tulliera. Kemm ikollha din ħierġa mill-konkos minn konkos miksur. Kemm ikollha fjuri tulliera, vera pjanta sabiħa. U din il-pjanta tagħmel il-fjuri fl-aħħar tas-sajf wara n-nixfa sħiħa tas-sajf.
U wara tantaw fjuri li n-naħla laqqas biss għandha bżonn ittir minn fjura l-oħra, kemm taqsam daqsxejn. U timtela. Meta n-naħla tkun imtliet, tkun ħadet biżżejjed pollen u nektar kemm tiflaħ iġġorr, ittir lura lejn ix-xhieda. X'in tasal, tibda tisfen. Mhux żifna kif nagħmlu aħna ta'. Jgħidula waggle dance. Fittxuha fl-internet. Hi tibda tiżżegglek u tipponta lejn fejn kien hemm il-fjuri. Iktar ma tkun eċċitata, iktar tiżżegglek. U iktar ma tiżżegglek, iktar l-oħrajn jifhmu li hemm ħafna fjuri u ħafna x'tiekol. Mela l-oħrajn jifhmuha din u x'jiġri. Itiru f'dik id-direzzjoni. Allura jekk inti tara roqa fjuri filgħodu, inti tibda tara ftit naħal waħda jew tnejn. Ftit jibdew jiżdiedu. Għaliex? Għax meta jmorru lura lejn ix-xhieda, jagħmlu din iż-żifna, jiżżegilgu u juru minn fejn kien hemm il-fjuri tajbin, l-oħrajn jifhmuha u jmorru warajha. U mhux in-naħal biss iħobbu l-fjuri. Fir-ritratt ta' fuq tax-xellug hemm naħla tal-għasel, imma l-oħrajn kollha insetti differenti u kollha qed jieklu jew il-pollen jew in-nektar. Hemm minnhom anke lsienhom tista' tarah. Taraw di tal-lemin, naħa t'isfel. Jiġifieri kieku ma kienx hawn daw il-fjuri kollha jikbru waħedhom fis-salvaġġ, ikun hemm mijiet u eluf ta' insetti li jmutu għax ma jsibux ikel, u anke n-naħal tal-għasel. Allura ħantikom idea. Jiena fil-ġnien dejjem inħalli roqa żgħira għal ħaxix salvaġġ. Ma nagħmel xejn fiha. Inħalli l-ħaxix jitla' waħdu. Mal-ewwel xita bħalissa pereżempju diġà tiela x-xewk abjad u dak jiġġennu għalih in-naħal. Għax ma tagħmlux roqa hekk l-iskola? Jekk m'għandkomx ħamrija, anke sari u window boxes, planters, m'hemmx għalfejn planters sieħa, ħafna qsari differenti. Kemm tħalluhom hemm, imma importanti illi tagħmlu label. Tagħmlu biċċa tabella illi turi illi dik mhix area mitluqa, imma li inti ftaħt restorant għall-insetti. Wow! Dinja waħda tħobb in-natura. U inti?